Michelle Muscat, mart il-Prim Ministru, se jkollha sfida ikbar din is-sena, hekk kif l-awma li tagħmel kull sena din id-darba se tkun twila madwar 10 kilometri. L-awma se tibda mill-akwati ta' Fraben u tispiċċa il-Belt Valletta. B'hekk l-isfida ta' din is-sena qed tingħata l-isem ta' North to Port. Il-ħsieb huwa li jekk it-temp jippermetti, l-awma issir nhar it-22 ta' Awwissu bħala parti mill-attivitajiet tal-White Party li se jsir ġewwa Santiermu u li wkoll se jsir Briss Marigold Foundation. Is-Sinjura Michelle Muscat saħqet li l-awma din is-sena qed issir biex tkompli tgħin laqdiet mhux governattivi kif ukoll biex Special Olympics Malta tkompli tikber. Waħda mill-għanijiet tagħna li issa nibdew naħdmu biex nikkompetu ġewwa Abu Dhabi fil-World Games ta' 2019. Ovvjament għandna kontingent ikbar, għandna nies li din jiġġojnjaw Special Olympics b'mod kontinwu l-ħin kollu. Filwaqt li appellata l-ġenerożità tal-poplu Malti, appellat ukoll biex f'dawn ix-xhur tas-sajf inżommu l-ibħra tagħna notfa u b'hekk inżommu sbuħija unika tagħhom. Tkellimna wkoll ma' Anna Kallejja, direttur ta' Special Olympics Malta, li qed tassisti lil Michelle Muscat fit-taħriġ tagħha għal din l-awma. Qasmet magħna fiex jikkonsisti t-taħriġ tas-Sinjura Muscat. Trejnjajna fil-pool 3 darbit fil-ġimgħa u xi kultant anki iktar. Ovvjament il-ħin xi kultant kien itwal ukoll u ħadmet ħafna fuq stamina, fuq strength u anki fuq speed, ġifieri. Però ovvjament talmet dawk it-tricks li inti wieħed għandu jużu fil-baħar meta jkun hemm ċertu kurrenti. L-ambaxxatur ta' Marigold, Ivan Grek, saħaq li Michelle Muscat isservi ta' kuraġġ lil dawk kollha li jaqtaw qalbhom milli jiżviluppaw it-talenti sportivi tagħhom. Fil-fatt hija komplet bit-taħriġ tagħha anke fi żmien il-kampanja elettorali. Dan għaliex Michelle Muscat xorta waħda kellha l-ħsieb li tagħmel din l-isfida ikun x'ikun ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali.